Fl-aħħar 3 elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, in-numru ta' nisa li kkontestaw f'isem il-Partit Laburista kien 112. B'25 kandidat mara fl-2015, il-Partit Laburista kellu n-nofs tal-kandidati nisa li kellu sentejn qabel. Dan wassal biex nisa Laburisti għamlet tħarriġ fost dawk il-kandidati biex tanalizza x'qed iwassal li n-nisa ma jagħtux semhom fil-ħajja pubblika. Stħarriġ li kien analizzat fil-preżenza tad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela. Il-President tan-nisa Laburisti Claudette Abela Baldacchino irrimarkat kif kienu biss 26% li pparteċipaw fl-istħarriġ, parteċipazzjoni baxxa li titfa' dawl fuq il-mod ta' kif in-nisa jħarsu lejn l-involviment tagħhom fil-politika. Dawk li ħadu semmew l-isfidi li ilna nisimgħu snin dwarhom. In-nisa li parteċipaw f'dan l-istħarriġ għalulna li l-familja u l-ħin huma l-aktar punti importanti għalihom u għal-qalbhom u allura ma' fattur prinċipali li forsi jżommuhom lura milli jipparteċipaw fil-ħajja pubblika. Aħna lesti li noffru l-opportunitajiet, il-bibien tagħna huma miftuħin, lesti li ngħinu m'għandniex dubju li wkoll bl-inizjattivi u l-miżuri li qed idaħħal il-Gvern fosthom bil-ħila ta' child care facilities fost l-oħrajn fil-ħajja fi żmien li ġej ser ikollna ħajja forsi aktar faċli biex aktar nies jidħlu fil-ħajja pubblika. Dawk li ħadu sem sostnew li hemm bżonn ta' taħriġ biex jippreparaw iżjed ruħhom għal din il-ħajja u hawn mistennija inizjattiva oħra ta' nisa Laburisti. Fi żmien li ġej ħankunu qed inkomplu nanalizzaw, ħankunu qegħdin inkomplu niddiskutu mal-kandidati li kkontestaw fil-snin moddija biex mhux biss huma jibqgħu fuq il-pjattaforma tal-partit iżda nresqu uġuħ u nies ġodda fost oħrajn aktar nisa żgħażagħ biex jipparteċipaw fil-ħajja pubblika. Il-Ministru għad-Drittijiet Ċivili u l-Ugwaljanza Elena Dalli tkellmet dwar diversi miżuri li ħal-Gvern biex jinkoraġġixxi l-mara segwi l-karriera tagħha bi flessibilità. Semmit il-miżura ta' Child Care Centers b'xejn u l-Fond tal-Maternità li tnieda fil-budget ta' din is-sena. Semmiet li fil-waqt li pajjiżna qed ikun mudell għal pajjiżi oħra qatt fadal xi jsir biex iktar nisa jinvolvu ruħhom fil-ħajja pubblika.